Waqt il-bulettin mediku tal-ħamis, il-professur Charmaine Gauci, Superintendent tas-Saħħa Pubblika, ħabbret li fl-aħħar 24 siegħa il-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna żdiedu b'14, l-akbar żieda ta' każijiet fl-aħħar 34 jum. Il-bieraħ ukoll għamilna rekord ta' numru ta' testijiet li għamilna 1321 tests u minn dawn ħarġu 14 il-każ li huwa pożittiv. 7 minn dawn il-każi ġodda huma trasmissjonijiet fil-komunità. Is-7 l-oħra huma persuni li mardu bil-coronavirus mill-isptarijiet, 5 ħaddiema u 2 pazjenti. L-età ta' dawn il-5 ħaddiema tvarja bejn 28 u 58 sena. Iż-żewġ pazjenti fosthom anzjan ta' 84 sena kienu rikoverati fl-isptar Kering Grek. Fost is-7 każijiet ta' trasmissjonijiet fil-komunità kien hemm persuni li kienu għadhom qed imorru għax-xogħol. It-total ta' każi f'Malta issa huwa ta' 522, bil-każijiet attivi jitilgħu għal 73. Dan wara li 7 persuni oħra fiequ mill-coronavirus biex bekk it-total ta' dawk li fiequ issa jitlaq għal 443. Dawn iċ-ċifri l-ġodda juru li fl-10 ġimgħa ta' emerġenza medika il-każi pożittivi żdiedu bi 33. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li għalkemm in-naħa tagħha qed tibqa' tħeġġeġ biex fejn huwa possibbli li jibqa' jsir it-teleworking ma semmit xejn dwar diversi ħaddiema taċ-ċivil li minn din il-ġimgħa kellhom jirritornaw lura għax-xogħol. Hemm sitwazzjonijiet fejn il-persuni ma jistgħux jaħdmu bit-telework. Allura hemmhekk sakemm dawk in-nies mhumiex vulnerabbli, hemmhekk dawk il-persuni qegħdin ukoll ikunu imorru x-xogħol. Il-professur Charmaine Gauci appella sabiex il-pubbliku jkompli jimxi mal-appelli tal-awtoritajiet u josserva r-restrizzjonijiet imposti bħalissa.